Mela Filippin kapitlu 4. Għalhekk ħuti maħbubin u li nixxenna għalikom ferħu kuruna tiegħi hekk jieqfu sħiħ fis-sit maħbubin. Neżorta lill-Efodja u neżorta lil Sintikej biex jaqblu flimkien fis-sit. Iva nirrikjestja wkoll lilek veru kollega assistihom lil dawn in-nisa li kkumbattew miegħi fl-Evanġelju ma' Klament ukoll u l-bqija tal-kollaboraturi miegħi li isimhom jinsab fil-ktieb tal-ħajja. Ifirħu fis-sit dejjem u nerġa' ngħid ifirħu ħatkun magħrufa l-ġentilezza tagħkom mal-bnedmin kollha is-sit qrib. Tkunu ansjużi dwar xejn, anzi f'kollox bit-talb u bis-suppliki mar-ringrazzjamenti ħallu r-rikjesti tagħkom ikunu marfin lil Alla. U slim tal-Alla li jissupera kull fehma se jassilkom qlubkom u mħuħkom fi Kristu Ġesu. Finalment l-aħwa kwalinkwa ħwejjeġ li huma veri, kwalinkwa ħwejjeġ onorabbli, kwalinkwa ħwejjeġ sewwa, kwalinkwa ħwejjeġ safjin, kwalinkwa ħwejjeġ amabbli, kwalinkwa ħwejjeġ ta' reputazzjoni tajba, jekk hemm xi virtu, jekk hemm xi ħaġa lodevoli, aħsbu fuq dawn il-ħwejjeġ. U kull ma tallimtu, rċivejtu u rajtu u smajtu fija, dawn ipprattikaw. U Alla taslim ikun magħkom. Imma fraħt bil-kbir fis-sit issa li fl-aħħar stejqritu ħsieb tagħkom dwari, ta' bilħaq kontu kkonċernati qabel imma ma kellkomx opportunità. Mhux qed ngħidlek minħabba li ninsab fil-bżonn, għax jien tallimt inkun kuntent f'liema ċirkostanzi nkun. Naf ngħaddi kemm f'qagħdi tumli, naf ukoll noktor. F'kull sitwazzjoni u f'kollox jiena tallimt is-sigriet kemm li nkun sodisfatt kif ukoll inġuħ. Kemm noktor kif ukoll ngħaddi bin-nieqes. Kollox niflaħ nagħmel permezz ta' dak li jiffortifikani. Madankollu, għamiltu sewwa li xxiriktu flimkien miegħi fl-afflizzjoni u intom ukoll tafu Filippin illi fil-bidu tal-Evanġelju meta tlaqt mill-Maċedonja ebda knisja ma xxirket miegħi f'din l-affari ta' donazzjoni u riċiviment li fintom biss. Għax anke f'Tessalonika kemm il-darba bagħtu għotjiet għal bżonn tiegħi. Mhux li qed infittex ir-rigal innifsu, iżda nfittex il-frott li jiżdied għal kreditu tagħkom. Imma irċivejt pagament sħiħ u saħansitra aktar ninsab supplit suffiċjentament ma jonqosni xejn jiġifieri. Billi issa ilqajt mingħand Epafroditu lotjiet minn għandkom, aroma tfuħ, sagrifiċċju aċċettabbli joġob ferm lil Alla. U Alla tiegħi se jissupplixxi kull bżonn tagħkom skont il-għana tiegħu fil-glorja fi Kristu Ġesu. Issa lil Alla u missierna tkun il-glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Selluli għal kull qaddis fi Kristu Ġesu, issellu għalikom l-aħwa miegħi, issellu għalikom l-qaddisin kollha speċjalment dawk mid-dar ta' Ċesri. Il-grazzja tas-Sid Ġesu Kristu tkun mal-ispirtu tagħkom. Apostlu Pawlu jibda l-ittra lill-Filippin bil-grazzja u slim u jispiċċa bl-istess nota bil-grazzja ta' Alla. Ejnu tolbu. Mulej Alla, grazzi tal-kelma li dalodu rajna kemm is-Salm kif ukoll din is-silta mill-ittra ta' Pawlu lill-Filippin li fil-providenza tiegħek hija wkoll l-ittra tiegħek lilna. Biex tkellem int illum fil-preżent lili u lil-ħuti mulej iftħinna widnejna biex nisemgħu. Biex il-kelma tiegħek mulej tmisna, tibdilna u tagħmilna nixbħu iktar lill-Ibnek Ġesu Kristu għall glorja u s-sebħ tiegħek. Amen. L-aħwa, id-dnub ikerraħ lill-bniedem fil-waqt li s-salvazzjoni tagħmlu sabiħ.
Għajdu li mhux ikraħ li bniedem egoist, jaħseb biss fih innifsu u ftit li xejn jimpurtah minn ħaddieħor. Rejb, irid iktar u qatt mhu kuntent. U jara ħaddieħor fil-bżonn u jħares lejh u jdur jaqsam in-naħa tat-triq u jkompli sejjer. Il-bniedem huwa egoist, huwa ikraħ. Huwa tassew ikraħ. Imma l-grazzja t'Alla tibdel il-bniedem, tagħtih qalb ġdida li tagħmlu mhux biss jaħseb f'dak li jaqbel lilu, imma f'dak li jaħseb f'ħaddieħor ukoll. Illi huwa kuntent b'dak li għandu, illi jirringrazzja l-Alla li dak li għandu, u dak li għandu lest li jixxerjah ma' ħaddieħor mill-qalb u b'ħafna ferħ. Din hija l-bidla, din hija żbuħija li tagħmel is-salvazzjoni fil-qalb tal-bniedem. Il-passaġġ li qrajna, tieni parti tiegħu, bażikament huwa ritratt ta' din il-Knisja, ħafna żmien ilu, ritratt sabiħ li turi l-ġenerożità tagħhom. U l-Ispirtu Santu dalgħodu irridna nħarsu lejn dan ir-ritratt, antik tas-sew, imma żbuħija fih ħada tidher sew biex anke jiċċalenġa lilna, biex jisfida lilna, biex jinkoraġġixxi lilna, biex jimbuttana l quddiem fil-ġenerożità. X'kien ġara dak iż-żmien? Għaliex Pawlu qiegħed jikdbilhom hekk? Ibda biex litra l-Filippin kitibha bħala thank you letter biex jirringrazzjahom. Imma l-grazzi ħalliha fl-aħħar nett qabel tom festa ta' tagħlim fuq Kristu, fuq salvazzjoni, fuq il-ħajja nisranija, twissijiet u affarijiet oħra fl-ewwel 3 kapitli u nofs li għadna ngawdu minnhom sal-lum aħna. Imma fl-aħħar ġie għal punt u għalhom grazzi. Meta Pawlu mar fil-belt ta' Filippi tiġi fl-Ewropa fejn illum hemm il-Greċja, l-erja kienet il-Maċedonja. Sewwa. Pawlu mar jipridka l-Evanġelju hemmhekk. Fl-Atti tal-Apostli għandna żewġ hints ta' x'għamel hemmhekk, waħda meta iltaqa' ma' Lidja li kienet bih il-porpra u n-nisa l-oħrajn u jikkonvertew l-murej fetħilha qalba, u il-kalzrier dak li sar terremot u għallu x'għandi nagħmel biex insalva u liħor għallu hemmen fil-murej Ġesu tkun salvat. Dawk huma żewġ ritratti ċkejknin ta' x'għamel meta kien Filippi, imma ovvjament Pawlu għamel affarijiet oħra u stabilixxa knisja hemmhekk. Dawn l-aħwa kienu ġenerużi miegħu. Kienu ġenerużi miegħu waqt li kien hemmhekk. Lidja tiftakru insistiet magħhom li jmorru d-dar u jorqdu u jieħdu jiċċenaw magħha u tospitomi. U l-istess il-kartzrier kif appena dan ikkonverta l-ewwel ħaġa li jagħmel li ħadhom id-dar, ħaslilhom il-ġrieħi u tom xi jieklu, eċetera. Il-ġenerożità magħhom. Imma ma waqfitx hemm il-ġenerożità meta telaq mill-belt ma nsewx. Aħna bil-Malti ngħidu bot mill-lajn, bot mill-qalb, imma mhux għal dawn in-nies. Baqgħu jaħsbu fih. U meta kien f'belt fil-qrib Tessalonika kien qiegħed hemmhekk jagħmel l-Ministeru tal-Kelma f'dik il-belt bagħtulu għotja biex jissapportjaw. Pawlu fimni jrid jiekol, jrid jixrob, jrid post fejn jorqod, jrid xi ħaġa x'jilbes, kellu bżonnijiet tiegħu wkoll. U bagħtulu għotja. Ma kienx biżżejjed, reġgħu bagħtulu għotja oħra u oħra. Dawn in-nies baqgħu jippersegwitaw f'sens tajjeb. Baqgħu jimxu warah biex jgħinuh fil-bżonnijiet tiegħu. Aktar il-qudiem Pawlu kellu dan il-proġett li jagħmel ġabra minn fost il-knejjes biex jagħtiha lill-insara li kienu f'Ġerusalemm, li kienu foqra, ma foqra ta' vera, sewwa. U l-insara Filippi kienu super ġenerużi f'din l-għotja lill-qaddisin fil-Ġerusalem. Kienu nies tassew ġenerużi. Għadda żmien Pawlu ovvjament baqa' dej bil-vjaġġi tiegħu, tilfu l-kuntatt minn miegħu, baqgħu jaħsbu fih imma ma kellhomx l-opportunità li jgħinuh. Imbagħad saru jafu li qiegħed ikkalzrat ġo Ruma
U x'għamlu? Kif semgħu li Pawli qiegħed fil-ħabs f'Ruma ġabru qotja leħ għażlu minn fosthom l-aktar bniedem prominenti li kellhom lill-Epafroditu u bagħtuh b'din l-qotja. Epafroditu siefer mar sab il-Pawlu taħ l-qotja u qatt miegħu jgħinu fil-bżonnijiet li kellu. Naħseb Pawlu apprezza mhux biss l-qotja finanzjarja, imma apprezza l-għajnuna u l-inkoraġġiment ta' Epafroditu daqs jekk mhux iktar mill-istess qotja li kienu tagħh. Din mela kienet l-istorja. U issa Pawlu qed jerġa' jibgħat lil Epafroditu lura fil-belt ta' Filippi, sadattant Epafroditu kien marat kważi miet, imma kif irkopra Pawlu qallu isma' mur lura għax jekk ħajjisimgħu li inti kont marit ħajinkwetaw immens mur lura u kompli l-ministeru tiegħek fil-Knisja f'Filippi. U Epafroditu b'din littra fuqu telaq lura biex jagħtiha lill-insara ta' dik il-belt. Ejja nħarsu ftit lejn il-ġenerożità tagħhom dawn in-nies. Ibda biex il-ġenerożità ma bdiex meta huma tefgħu il-flus fis-sasla biex jagħmlu l-ġabra, mhux hemm kienet il-bidu tal-ġenerożità, imma fil-ħsieb tagħhom. Darbtejn jgħid vers 10 illi fl-aħħar stejqirtu l-ħsieb tagħkom dwari ta' bilħaq kontu ikkonċernati qabel. Il-kelma konċernati dak kull ma tfisser. Ħsibtu fija. Id-differenza biex nagħmlu kontrast bejn li taħseb xi ħadd li tkun concerned fuqu illi jkun f'moħħok li trid tara illi kandu xi bżonn inti tara kif tagħmel biex tgħinu. Kontrarju ta' din huwa meta bniedem jinsik ma jibqax jagħti kasek. Inneħħik minn memorja tiegħu, għandu affarijiet oħra f'moħħu, għandu concerns oħra f'ħajtu u lilek iwarbek. Mhux dawn in-nies baqgħu f'moħħhom u f'qalbhom jaħsbu fl-Apostlu Pawlu. U l-aħwa naħseb din huwa punt importanti ħafna. Dan huwa challenge għalina. Aħna nies illi naħsbu f'ħadd ieħor, il-kelma bl-Ingliż hija caring. Illi inti tara xi ħadd fil-bżonn u tara kif tagħmel biex tgħinu. Illi inti tixtieq għall-inqas tgħinu. Mela il-ġenerożità tagħhom bdiet f'moħħhom, f'qalbhom. It-tieni ħaġa ħadu azzjoni, għamlu ġabra, bagħtu lill-Epafroditu biex iwassal l-qotja tagħhom. Għaliex li tkun bniedem caring, emozjonanti, ta' fint tara xi ħaġa u tħoss qalbek, tinafas, tista' tagħmel anke tara film. Ma jfissirx li inti ġeneruż għax qiegħed tibki jew tnewwaħ jew taqbiżlek dema għax tara xena emozjonanti. Dik mhux ġenerożità. Ġenerożità hi l-emozzjoni, l-ħsieb imma mbagħad li tagħmel xi ħaġa dwarha, li tagħmel azzjoni. X'ngħidu fuq l-azzjoni tagħhom? 3 affarijiet joħorġu mill-qari li għadna kemm għamilna. Number 1, din ma kienx oġġett ta' darba. Għax inti faċli dak il-ħun daħħalt idek fil-but tajtu xi ħaġa tal-flus u tlaqt lem, ma dan mhux darba għamluha, darba 2, 3 baqgħu għaddejjin bil-ħaġa bil-dan. Il-ġenerożità kienet xi ħaġa fihom. Mhux oġġett ta' darba fl-istrina, taf kif, jew meta jkun hemm il-ġbir għal xi fundazzjoni jew għal xi community fund, tajjeb ukoll tagħtu, mhux qed ngħid li m'għandkomx tagħtu, anzi huma kawżi nobli u ġusti. Imma mhux ta' darba ma xi ħaġa li hija repetuta. Waħda. It-tieni ħaġa jgħidilhom Pawlu li anke li huma kienu għalilhom intom biss mill-knejjes ħadtu sem jew kontu xirka miegħi f'din l-affari ta' donazzjoni u riċeviment. It-knejjes l-oħra, Tessalonika, Berea, nassumi li meta kien fosthom enuh, nassumi. Imma apparently meta tela nasewh. Jew jekk ma nasewx, m'għamlu xejn dwar il-ħsieb tagħhom, imma le il-Filippin mhux biss baqgħu jaħsbu fih, imma anke meta ħadd ieħor ma għamel xejn huma marru u għamlu.
qabdu u għamlu. Naħseb hawnhekk hawn punt ieħor. Meta qegħdin nagħtu x'inhi l-okkażjoni, toqgħodx attent qed tagħmel dik u inti toqgħodx attent qed tagħmel ieħor, inti għamel dak li għandek tagħmel, inti u għamlu mill-qalb, anke jekk ħadd ieħor, anke jekk ħadd ma jagħti, inti ara illi tagħmel dik l-opra ta' karità minn qalbek u mhux qisu b'kompetizzjoni ma' ħadd ieħor. U t-tielet ħaġa li toħroġ ċara meta Pawlu jikkummenta tiftakru għattilkom illi kienu għamlu dik il-ġabra l-qaddisin u Pawlu jisemmihom lill-Filippin meta jikteb lill-Korintin biex jagħtihom lill-Korintin naqra inkoraġġiment, tisma' l-oħrajn x'inhu ma jagħmlu bħalhom u jgħidilhom hekk ara fit-2 Korintin kapitlu 8. Barra minn dan ħuti Arfukom bil-grazzja ta' Alla li ngħatat lil Knejjes tal-Maċedonja. Knejjes tal-Maċedonja tinkludi l-Knisja ta' Filippi. U nota li Pawlu jsejjaħ l-abilità li tagħti bħala grazzja. Hija grazzja minn Alla li inti għandek qalb disposta li tgħin il-ħadd ieħor. Kif waqt tiġrib kbir, isemgħu hemm dak kliem, kif waqt tiġrib kbir ta' għali il-ferħ u t-tielet u l-faqar bla qies tagħhom kotru fil-għana tal-għoti mill-qalb tagħhom. Mela dawn taw bosta, taw ħafna. Minkejja l-fatt li huma nfushom kienu għaddejjin waqt tiġrib kbir ta' għali. Ma kienux għaddejjin plain sailing, huma stess kienu għaddejjin minn ħafna nkwiet u trouble. U il-faqar bla qies tagħhom. Taħsibx li dawn kienu nies miljonarji, kienu nies foqra. Però minkejja t-tiġrib tagħhom u minkejja l-faqar tagħhom xorta waħda raw kif għamlu u taw bil-qalb u taw b'abbundanza. Kif jgħid ikompli għaskont ma jistaw, u dan nixdu, iva aktar mill-li jistaw taw minn rajhom. Talbuna bleħħa kbira biex nilqgħu lotja tagħhom u li jixxierku f'din il-ħidma għall-għajnuna tal-qaddisin f'Ġerusalemm. Huwa naturali li jekk inti għaddej mill-inkwiet tiffoka iktar fuqek milli fuq ħadd ieħor. Imma xi grazzja hi meta minkejja li inti għandek it-trouble tiegħek, inti tkun kapaċi tara lil ħadd ieħor fit-trouble u tagħtih daqqatit. U għalkemm huma ma kinux xi sinjuruni, raw kif għamlu u l-biċċa ħobs li kellhom qasmuha ma' ħadd ieħor. Din hija l-ġenerożità. Li inti minn qalbek tara kif tagħmel biex tgħin lil ħadd ieħor avolja inti innifsek għandek l-inkwiet u l-problemi tiegħek. U dan isemmi t-tielet waħda tiftakru l-kelma ferħ kemm hija xi ħaġa sabiħa li minkejja l-inkwiet li għandi, minkejja li ma tantx m'għandix għana ta' din id-dinja, jiena nagħti u floti tiegħi jiena bniedem ferħan. Emmu l-bniedem sinjur ta' veru, sinjur fil-ferħ li Alla jagħti lil bniedem illi jibdlu minn bniedem egoist għal bniedem ġeneruż li lest li jagħti. Din mela kienet il-ġenerożità tagħhom. Nżid ngħid ukoll l-iskop għalfejn kienu qegħdin jagħmlu dan l-għotjiet. X'kienet ir-raġuni li taw? Taw lill-Apostlu Pawlu għal żewġ raġunijiet. L-ewwel għax kien fil-bżonn. Plain and simple. Kien fil-bżonn materjali, kien fil-bżonn. Mela, ejja ngħidu għax kien fqir, u dan huwa l-prinċipju li jekk hemm nies fostna u madwarna li nafu li huma foqra, hija ħaġa tajba illi naqsmu magħhom mill-ġid li Alla provda lilna. Tajjeb, il-faqar. Però tieni raġuni għalfejn offrew li jagħtu lil Pawlu, għax ċertament f'pajjiżhom kien hemm ħafna nies foqra u m'għandix dubju kienu jgħinu sa fejn jistgħu wkoll, imma għaliex lil Pawlu? Għaliex Pawlu kien messaġġier tal-Evanġelju. U huma riedu
jixxierku fil-ħidma tiegħu fl-Evanġelju. Pawlu hawnhekk jgħidilhom għamiltu sewwa li xxiriktu miegħi fl-afflizzjoni tiegħi, jiġifieri qisu kellu tabija dan, qed jipprova jġorden it-tabija, immaġina mejda kbira, qed tipprova ġorra waħdek. U ma tistax. U jiġi xi ħadd ieħor min-naħa l-oħra u jtik daqqatit. U mbagħad tista' terfa'ha faċilment għax qed jgħinek xi ħadd ieħor. Pawlu hekk qalilhom jiena kont fl-afflizzjoni, kont batut u intom tajtuni daqqatit. Sewwa. Imma huma kienu jikkonsidraw lilhom infushom bħala partners miegħu, bħala imsieħba miegħu, mhux biss fit-tbatija tiegħu, imma kif jgħidulhom f'kapitlu 1 fl-Evanġelju. Ix-xogħol tiegħek, Apostlu Pawlu, irridu nieħdu sem fih aħna wkoll. Mhux int waħdek, aħna wkoll ħanieħdu sem miegħek biex inti tkun tista' tiffoka fix-xandir u l-ipritkar tal-kelma tal-Alla. U dan huwa tieni skop, anzi naħseb jiena l-iskop primarju għaliex l-għotjiet tagħna bħala nsara għandhom ikunu tant ġenerużi. Għaliex qegħdin mhux biss ngħinu l dak li huma foqra materjalment, imma qegħdin ngħinu l dak li huma foqra spiritwalment u nagħtuhom l-Evanġelju li bih jistgħu jakkwistaw il-ħajja ta' dejjem li sservihom kemm f'din il-ħajja fuq l-art u fl-eternità. Dan huwa l-iskop tal-ġenerożità Kristjana. U x'kien ir-riżultat mela? Mela kienu nies ġenerużi taw darba 2-3 u x'kien ir-riżultat tal-ġenerożità tagħhom. L-ewwel nett rigward dak li rċieva r-rigal fuq Pawlu innifsu. X'kien ir-riżultat? Evidentament Pawlu kien sollevat fil-problemi tiegħu. Fis-sens li kien nieqes, rid jiekol, rid jixrob, rid post fejn jorqod, rid naqra ħwejjeġ, ndaf, rid min jaħsillu ħwejġu, etc. U Pawlu sab l-għajnuna fihom. Xi ħadd li qiegħed fil-bżonn u għenuh. U Pawlu wkoll jgħidilhom isma' jiena fraħt bil-kbir fil-mulej meta irċivejt l-għotja tagħkom. Feraħ. Meta tgħinni xi ħadd ieħor int ħadd għamlu ferħan. Ferħan għax entu, imma fil-każ ta' Pawlu għalilhom jiena l-aktar li kont ferħan. Mhux tant għax entuni, allura issa m'għadniex daqshekk fil-bżonn u għandu kull ma neħtieġ issa materjalment, imma fraħt l-iktar minħabba fikom. Bħal meta missier jara li l-ibnu qiegħed jikber u jimmatura u taraħ li minn qalbu dan it-tifel jagħmel opra sabiħa, jixtri xi ħaġa rigal sabiħ lill-ommu, inti tifraħ tajt il-karattru tiegħu, il-maturità tiegħu sbieħ dan it-tifel. U Pawlu kien qed jifraħ minħabba fekk li qed jara lil dawn u li jedu fil-fidi qegħdin jikbru u jimmaturaw u jsiru jixbħu iktar lis-Salvatur tagħhom Ġesu Kristu. Dak kien l-effett fuq l-Apostlu Pawlu. X'kien l-effett fuqhom infushom, fuq il-Filippini, id-donaturi biex ngħidulhom hekk, dawk li taw lotja. Tiftakru x'qal Ġesu fuq din il-ħaġa li huwa aktar ferħan dak illi jagħti milli dak li jirċievi. Mela jekk Pawlu kien ferħan blotja, huma kienu ferħanin jerġa' iktar. Għaliex? Pawlu jgħidilhom għalfejn minħabba il-frott jgħidilhom il-frott li jiżdied għal kreditu tagħkom bħalli kieku qed tagħmel investiment. U mela tfajt il-flus il-bank, il-flus jiġġeneraw kreditu iktar li max ngħidulu le. Fil-banek tad-dinja fil-passat kienu xi 5%, illum għandhom xorti jkunu 1%. U l-investiment mhux garantitu dan l-ħaffarijiet. Fil-bank tal-ġenna l-kontra, għandek dik iċ-ċertezza u mhux bil-5% imma għal mid-darba għalinna Ġesu fil-Vanġeli, f'din id-dinja u fid-dinja li ġejja l-ħajja ta' dejjem. Ġifieri dak is-sakrifiċċji li kienu qegħdin jagħmlu flotja huma kienu ħajkunu rikompensati minn Alla f'din id-dinja u fil-jmiss. Ejja narawha din il-viżjoni, niftħu għajnejna biex l-investimenti tagħna nagħmluhom fis-sod. Dik waħda. It-tieni ħaġa, Pawlu jgħidilhom illi Alla tiegħi se jissupplixxi kull bżonn tagħkom skont l-għana tiegħu fil-glorja fi Kristu Ġesu.
dawn femuha it-tagħlima ta' Ġesu meta qalilna toqgħodux tinkwetaw se tilbsu, se tiklu, se tixorbu dal-affarijiet kollha li jinkwetaw fuqhom in-nies tad-dinja. Fittxu l-ewwel saltnet il-mulej u l-ħaq tiegħu u dawn il-ħwejjeġ kollha jiżdidulkom. Dik hija l-weda talla lilna missierna li jieħu ħsieb l-asafar tal-bejt kemm iktar jieħu ħsieb lilna lill-uliedu. L-uliedu ġenerużi għandhom din il-weda Alla se jissupplixxi kull bżonn tagħkom. Naħseb meta tkun ġeneruż u meta inti tkun tgħallim tiddependi fuq Alla għall-inkam tiegħek u għall-bżonnijiet tiegħek materjali, qalbek tistrieħ ħafna iktar milli tiddependi fuq kemm għandek numri fil-kont tal-bank tiegħek u kemm għandek ġob sikur dal-affarijiet kollha. Għax dak l-affarijiet kollha issa qegħdin hemm u għadha mhumiex, imma Alla fil-glorja tiegħu fi Kristu Ġesu il-sors tiegħu, l-ammont tiegħu li għandu ma jispiċċa qatt u ma jista' jeddu qatt. Aħjar tiddependi fuq Alla milli tiddependi fuq dak kollu li tista' toffri id-dinja. Riżultat fuq Pawlu kien mejjun, kien ferħan, riżultat fuq il-Filippin, il-frott li max li kellhom f'din-dinja u fl-jmiss il-weda tal-Alla li jipprovdilhom u riżultat ukoll fuq Alla nnifsu. Fuq Alla. Pawlu jgħid hekk. Rigward il-lotja li kienu taw li hija aroma tfuħ sakrifiċċju aċċettabbli joġob ferm lil Alla. 3 affarijiet. Aroma tfuħ sakrifiċċju aċċettabbli li toġob ferm lil Alla. Bħarriħa ħelwa. Bħal meta tidħol fid-dar u xom l-riħa tal-ikel fuq. U qalbek titenna. Jew fi ġnien bil-fjuri fir-rebbija u riħa aroma li tennik. Din hija t-tixbieħa li għandna. Is-sagrifiċċji tat-Testament il-qadim l-aroma li titla l-inċens li titla lejn Alla. Hija figura tad-diskors naturalment. Imma t-tixbieħa qiegħda ċara f'moħħna li Alla jieħu gost b'dan is-sagrifiċċju. Infatti fl-ittra li Lut naqraw ukoll iżda tinsewx tagħmlu ġid u taqsmu li għandkom ma' xulxin tixxerjaw ġifieri, tagħtu, kunu ġenerużi ma' xulxin. Għax b'sagrifiċċji bħal dawn jitaxxa Alla. Alla jitaxxa b'dan is-sagrifiċċju. U ftakru l-aħwa, meta nagħtu anke fil-Knisja dik lotja fil-kaxxa. Qegħdin nagħmluha bħala parti mill-qima tagħna lill-Alla. Alla ġejna nqimuh bil-kant, bit-talb, bil-qari tal-Iskrittura, bl-ikla tal-mulej, imma qegħdin inqimuh ukoll blotji li tagħtu lill-mulej fil-ġabra. Alla kien jitaxxa, Alla feraħ bit-tjubija bil-ġenerożità ta' dawn il-qaddisin. Bħalli kieku qiegħed fis-sema u jxomm din ir-riħa fuq. Min fejn ġejja din ir-riħa? U jħares u jara l din il-Knisja. Filippi. Sabiħa. Toġobni. Qegħdin isiru jixbħu iktar lill-libni fil-ġenerożità tagħhom. Imma dak iż-żmien għadda. Ir-ritratt tattilkom huwa antik, 2000 sena. Knisja ta' Filippi m'għadix hemm. Issa huwa iż-żmien tagħna, il-mument tagħna li nkunu ġenerużi. Li nkompli fejn ħallew huma. Illi Alla iħares fis-sema u jgħid min fejn ġejja din riħa fuq. Ħara minn fejn ġejja minn Malta. U eżattament minn fejn. Knisja Evanġelika Trinità. Jien nirringrazzja l-Alla li jkom l-aħwa illi aħna knisja ġenerużi, mill-lotjiet illi niġbru, aħna kapaċi namministraw li din knisja nissapportjaw lil pastor, nixtru l-kodba li għandna bżonn il-manteniment tal-bini li jrid isir. U li nagħtu karità meta kien hemm bżonn
f'pajjiżna u wkoll anke li hemm minn pajjiżna Peru ftit ilu kif tafu tajna għotja lil Anthony Green biex juża għalih għall-familja tiegħu għall-foqra u wkoll għall-Ministeru tal-Kelma. Ġifieri aħna qegħdin ukoll sħab miegħu bħalma l-Filippin kienu sħab ma' Pawlu aħna sħab ma' dan il-missjonarju fix-xandir tal-kelma f'dak il-pajjiż. Nirringrazzja lill-Alla għall-ġenerożità tagħkom. Nirringrazzja l-Alla mhux għax qiegħed hawnlina għalik ukoll u għax-xogħol li tagħmel biex tamministra l-flus u affarijiet li mhux partikolarment pjaċevoli imma tagħmel dil-biċċa xogħol li tagħmilha sewwa u tagħmilha minn qalbek, grazzi hija lina. Jalla nkunu iktar ġenerużi. Jalla l-Mulej jagħtina viżjoni biex inħarsu hemm barra u naraw il-faqar li hawn fil-pajjiż. Kemm materjali, imma wisq iktar għax dan huwa l-kontribut partikolari li nistgħu nagħmlu aħna bħala Nsara. Wisq iktar il-povertà spiritwali li hawn fil-pajjiż. Pajjiż maħkum minn sekolarizmu u minn reliġjon tradizzjonali bla qawwa, nies li laqas jafu fejn ħajatu rashom bla skop ġenwin fil-ħajja mitlufin. Dawn għandhom bżonn jisemgħu l-Evanġelju. U dak hu xi ħaġa li aħna nistgħu nagħmluha. U din tinvolvi l-ġenerożità tagħna li mhux biss ikollna biss finanzi biex nixtru tracts u kotba u affarijiet oħra li biex nilħqu lin-nies, imma l-ġenerożità illi kull opportunità li jkollna nagħmlu ħilitna biex inwasslu l-Evanġelju. Però ħalli ngħid ukoll mill-aspett individwali. Jalla bħala Knisja nkunu magħrufa bħala Knisja ġeneruża. Knisja ġeneruża. Imma fuq aspett individwali ħares lejja u ħares lejk innifsek. Jien saqsi jien bniedem ġeneruż. U jekk le, illum għandek sfida kbira biex issir bniedem ġeneruż. U jekk iva ġeneruż, l-isfida tiġi biex tkun iktar ġeneruż. Tajdi għaliex qed tgħidlek. Ftakar minn inti li int għalik dak li kien għani sar fqir biex inti tistana. Ġesu Kristu niżel mill-ġenna sar bniedem bħalna, twieled ġo maxtura, għex laqqas biss kellu dar permanenti tiegħu, għas kellu anke il-volpijiet ikollhom, ma bin il-bniedem laqqas għandu saqa fuq rasu. Sar fqir għalina, għalik. Jekk inti kont dak li irċivejt tant ġenerożità mingħand Alla permezz ta' Ġesu Kristu, ma tixtieqx li inti ssir bħalli mgħallem tiegħek u ssir aktar u aktar u aktar ġeneruż. L-opportunitajiet qegħdin madwarna l-ħin kollu, fid-dar stess, fuq il-post tax-xogħol, għax inti tista' tagħmel dmirek kull dak li jkun dejtu tajjeb. Imma tista' tmur dak il-erba' passi iktar il-qudiem u tgħinu bil-qalb u tara kif tagħmel biex bniedem taġevolaħ. Ejja jkollna għajnejna miftuħin lejn dawk in-nies anke fostna li għandhom bżonn materjali. Ejja nagħtu mhux biss finanzjarjament, imma mill-ħin tagħna. Li jiena rajtek fil-bżonn u rajt kif għamilt u għentek. L-opportunitajiet huma bla qies. Ejja ma nimmissjawhomx, għax dan huwa l-mument tagħna. Ngħid biss kelma waħda. Biex niġbor dan kollu li qed ngħid. Ħajr lill-Alla għall-lotja tiegħu illi ma titfissirx bil-kliem. Amen.